Il-ħadd filgħodu saret Quddiesa fl-okkazjoni ta' jum l-Omm fil-faċilita korrettiva ta' Kordin. Wara l-Quddiesa saret prezentazzjoni ta' tablet lil tifel li juża s-siġġu tar-roti. It-tifel dejjem bejjer li għandu 11 sena iddeċida li jagħmel żjara lil ħabsin u minn dakinhar numru ta' ħabsin żammew kuntatt miegħu u kienu baqgħu jiktbulu. Il-tablet inxtara minn 380 priġunieri li taw donazzjoni ta' mhux aktar minn euro kull wieħed u l-bqija tal-flus ingabru mill-ufficjali li jaħdmu fil-facilita korrettiva ta' Kordin flimkien mal-ministeru għall-internu s-sigurta nazzjonali. Wara l-prezentazzjoni ta' tablet il-priġunieri komplew bil-bejħ ta' pjanti fl-okkazjoni ta' jum l-Omm, attività li l-għaddejja tul dawn l-aħħar jiem. Dak kollu li ser jinġabar ser imur għall-organizzazzjoni mhux governattiva Raise li ser titnieda fil-ġimgħat illi ġejjin. Għal din l-okkażjoni il-Ministru għall-Internu s-Sigurta Nazzjonali Manuel Mallija tenna li din l-attività turi kemm il-priġunieri minkejja l-limitazzjonijiet li għandhom lesti li jikkontribwixxu għal bżonnijiet tas-soċjetà. Tantu hekk li l-priġunieri rnexxilhom jagħtu eżempju lis-soċjetà għax mill-ftit li setaw irnexxilhom jixtru tablet għal Damien Bejjer, it-tifel li ta' żgħira għaddej minn sfida kbira iżda tant ħares lejn il-ħajja b'entużjażmu u b'kuraġġ. Liema kuraġġ dakkar lil priġunieri sabiex jagħmlu dan l-att nobli. Il-Ministru sqar li dan l-aħħar il-faċilità korrettiva ta' Kordin kienet qed tiġi rrappurtata spiss fuq il-medja lokali dan minħabba allegazzjonijiet xejn sbieħ li ġew investigati u li fuqhom qed tittieħed azzjoni. U għalhekk huwa stqar li ħagost ferm b'inizjattivi bħal dawn li jkomplu jżidu l-ottimizmu tiegħu bħala Ministru li jrid li l-affarijiet jinbidlu totalment. Saħaq il-ħabs m'għandux ikun post fejn il-priġunieri jistennew is-sentenza ta' priġunerija tintemm u m'għandux ikun bejta ta' vizzji iżda għandu jkun il-post fejn il-priġunier jirriforma ruħu dan sabiex ikun lest għal ħajja ġala darba jiskonta is-sentenza tiegħu. Fil-fatt huwa żied jgħid li l-Ministeru għall-Internu s-Sigurtà Soċjali bħalissa qed jeżamina kif il-priġunieri jistgħu wkoll ikunu utli għas-soċjetà.